L-Europarlamentari Nazzjonalista David Gaza talab biex il-proċeduri tal-libell li fetħitlu l-Europarlamentari Laburista Marlene Mizzi dwar kummenti li belluzi fil-konfront tagħha ma jkomplux qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew f'Mejju li ġej. Dan ħareġ fit-tmiem is-seduta ta' dalgħodu meta d-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi ikkonferma li Gaza ma jixtieqx li l-proċeduri tal-libell ikomplu qabel l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. F'Ottubru li għadda l-MP Marlene Mizzi fetħet libell lil Gaza war li akkuża li kienet qed tieħu flus li ngħataw lilha bħala Ewroparlamentari għall-kirja tal-uffiċċju hekk kif kienet qed tuża uffiċċju tat-tifla tagħha. Il-Maġistrat Rachel Montebello widbet lil Jason Azzopardi u talbitu jqis kliemu wara l-infexxjajiet f'nofs l-awla u jallega li fil-qorti għaddi kollox. Dan wara li l-avukat Edward Gatt li qed jidderal Mizzi irrimarka l-fatt li Gaza ma jrix li l-proċeduri tal-ibel ikomplu qabel l-elezzjoni ta' Mejju li ġej. Fis-seduta ta' dalgħodu nstemet ix-xhieda tal-editur Maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan li saħaq kif David Gaza għadu ma ressaqx proċeduri legali kontrih dwar artikli li fihom intqal kif persuna qrib Gaza qalet li jagħmel użu mid-droga kokaina u artikli li kixfu wkoll miżappropjazzjoni ta' fondi Ewropej dwar kiri ta' uffiċċju fid-dar ċentrali. Waqt il-kontroeżami Azzopardi wkoll dejjem jagħmel mistoqsijiet irrelevanti għall-kawża, tant li l-Maġistrat ma ċċettatomx bħala parti mix-xhieda. L-Europarlamentari Marlene Mizzi wkoll ta' tix-xhieda tagħha hekk kif resqet ir-regolamenti tal-Parlament Ewropew dwar l-infiq tal-fondi li nataw lill-Europarlamentari u sentenza tal-Qorti Ewropea li tgħid mod ċar li l-kontijiet huma xi ħaġa privata u għandu jkun hemm prattika tajba skont ir-regoli. Hija saħqet ukoll il-kontijiet tagħhom ma kollha awditjati mhux biss minn awdituri Maltin li fuq il-prinċipju tal-bona fide joqogħdu fuq dak li jgħidulhom il-klijent imma wkoll mid-Direttorat Diġitali għall-Finanzi tal-Unjoni Ewropea. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.